kemm jinħaj jiet il-mulej il-mew tal-midne jinħamarni iżda joġobni li ħerġaluna li triq ħażina u jibda Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Sejrin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għar-Ruħ Ġino Tewma. Illum is-Sibt lejliet li nidħlu fil-ġimgħa imqazza u nkomplu għalhekk ma' dak li ċċelebrajna l-bieraħ il-festa tad-Diluri. Illum sejrin namlu l-Qudiesa tal-Verġni Mqazza Marija bħala ir-rikonċiljazzjoni. Kejjew nitolbuha biex dawk kollha li forsi jħossuhom imbeda jew qatgħu qalbhom mill-ħniena ta' Alla jidħlu għal din il-ġimgħa qaddisa biex jirċievu il-ħniena u kull grazzja tal-maħfra. U għalhekk fil-waqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna ejjew nitolbu ħuti maħfra għal ħtijietna. Int il-mibgħut tal-Missier biex turina imħabtu, mulej ħniena. Kristu Ġesu li sirt bniedem bħalna u tabbejt bin-nuqqasijiet u d-dnub tagħna, Kristu ħniena. Mulej, int li tajtna l-maħfra u l-paċi minn fuq il-għowda tas-salib, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla, int rġajt ħabbibt miegħek id-dinja permezz tad-demm għażiż ta' ibnek. U ħdejn is-salib oġbok tagħmel lill-Ommu u l-Verġni Marija rikonċiljatriċi tal-midinbin. Atina li niksbu il-maħfra ta' dnubietna bl-interċessjoni tal-Omm Verġni, bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Għalem il-ktieb tal-profeta Eżekiel. Dan jgħid Sidi l-Mulej. Araw se nieħu l-luliet Iżrael minn fost il-ġnus fejn marru. Niġmagħhom minn kull naħa u nġibhom fartom. U nagħmilhom ġens wieħed fil-pajjiż fuq il-muntanji ta' Iżrael. Sultan wieħed ikun is-sultan tagħhom ilkoll. Ma jibqgħux iżjed żewġ ġnus, ma jibqgħux iżjed maqsuma f'żewġ saltniet, ma jitniġsux aktar bl-allat folot u l-ħwejjeġ mogżiża tagħhom u b'ebda dnub ieħor minn tagħhom. Jien għad insalvhom mid-dnubiet li firduhom minni. Jiena insaffihom u huma ikunu għalija il-poplu tiegħi u jiena nkun għalihom Alla tagħhom. Il-kaddej tiegħi David ikun is-sultan tagħhom u huma l-koll ikollhom raj wieħed fuq kulħadd. Huma jimxu fuq il-preċetti tiegħi u jħarsu l-liġijiet tiegħi u jżommuhom u jagħmru fl-art li jien kontajt il-kaddej tiegħi Ġakob, l-art li fija għamru missiriethom, jagħmru fija huma u wliedhom u wlied uliedhom għal dejjem. U l-kaddej tiegħi David ikun il-prinċep fuqhom għal dejjem. Nagħmel magħhom patt ta' slim, ikun patt magħhom għal dejjem, inwettakom u nkattarhom u nkiegħed fosthom għal dejjem is-santwarju tiegħi. Fosthom tkun l-amara tiegħi u jiena nkun Alla tagħhom u huma ikunu il-poplu tiegħi. Imbagħad jarfu l-ġnus li jiena l-mulej
li nqaddes lill-Iżrael meta s-santwarju tiegħi ikun fosthom għal dejjem. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr il-Alla. Salm responsorjali ngħidu flimkien: il-mulej iħarisna kif raj iħares il-merħla tiegħu. Il-mulej iħarisna kif raj iħares il-merħla tiegħu. Isimgħu ġnus kelmet il-mulej, xandruha il-bot fil-gżejjer, ejdu dak li xerret lill-Iżrael jiġbru u jħarsu kif raj iħares il-merħla tiegħu flimkien. Il-mulej iħarisna kif raj iħares il-merħla tiegħu. Għax il-mulej feda il-Ġakob ħelsu minejt wieħed aqwa minnu, għad jiġu u jannu fuq l-olja ta' Sijon u wiċċhom jiddi minħabba it-tieba tal-mulej flimkien. Il-mulej iħarisna kif raj iħares il-merħla tiegħu. Imbagħad jifirħu xbejbiet bisfin, jifirħu żgħażagħ u x-xjuħ, jiena nbiddel il-vistu tagħhom fena, infarraġhom u nferraħhom wara il-hem tagħhom flimkien. Il-mulej iħarisna kif raj iħares il-merħla tiegħu. Jekk iġobkom inkumu bil-wieqfa. Glorja u tifħir lilek Kristu. Glorja u tifħir lilek Kristu. Bedu minnkom l-ħtijiet kollha li waqajtu fihom jgħid il-mulej u ġeddu qalbkom u ruħkom. Glorja u tifħir. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien ħafna mill-Lowt li kienu ġew għand Marija oħt Lażru u raw dak li jagħmel Ġesu emmnu fih. Imma xi wħud minnhom marru għand il-Fariżej u qalulhom x'kien għamel Ġesu. Għalhekk il-qassisin il-kbar u l-Fariżej laqgħu s-Sinedriju u qalu: x'sejrin nagħmlu għax dal-bniedem qiegħed jagħmel ħafna sinjali. Jekk inħalluh sejjer hekk, kulħadd jemmen fih u jiġi r-Rumani u jiqirdulna kemm it-tempju u kemm il-ġens tagħna. Imma wieħed minnhom, Kajfa, li kien il-qassis il-kbir, dik is-sena qalilhom: intom ma tafu xejn, anqas mintom tqisu li jaqblilkom jekk tmutu jmut bniedem wieħed għal poplu u mhux jinqerret il-ġens kollu. Issa dan ma qalux minn moħħu, imma billi dik is-sena inserta kien il-qassis il-kbir. Huwa kien imnebbaħ u ħabbar li Ġesu kellu jmut għal ġens tiegħu u mhux għal ġens tiegħu biss, imma wkoll biex jiġbor ġemma waħda l-għoliet ta' Alla li kienu imxerdin. Minn dakinhar il-qudiem bdew jiftehmu bejniethom biex joqtluh. Ġesu ma għaddiex aktar bid-dijer f'nofs il-Lowt, imma telaq minn hemm lejn il-kampanja qrib id-deżert f'belt jisimha Efraim u qagħad hemmhekk mad-dixxiepli tiegħu. Kien wasal il-għid tal-Lut u ħafna nies mill-kampanja telgħu Ġerusalemm qabel il-għid għar-riti tal-purifikazzjoni. Huma fittxew lil Ġesu u bdew jgħidu bejniethom fit-tempju: intom x'jaħsbu tgħid jitla' għall-festa? Il-kelma tal-mulej. Dan il-Vanġelu eżies li għadna kemm smajna nistgħu ngħidu huwa l-għadba tal-ġimgħa mqazza. Il-ġimgħa l-kbira. Il-ġimgħa l-kbira ma nifhmux sempliċement il-ġurnata tal-ġimgħa li fija Kristu miet, imma l-ġimgħa l-kbira hija din il-ġimgħa kollha li fija il-mulej Ġesu sejjer jurina sa fejn twassal l-imħabba tiegħu
lejn il-bniedem. Hija l-ġimgħa li fija tidher il-qawwa tal-ħniena ta' Alla. Hija l-ġimgħa li fija tidher il-qawwa u fejn twassal il-maħfra ta' Alla lejn il-bniedem. Ġa rajna hawnhekk fl-ewwel qari meħud mill-profeta Eżekjele fejn huwa stess jgħid li l-poplu għati ġarrab is-sliem meta Alla jqiegħed f'nofsu it-tempju tiegħu. U it-tempju għallu tifisser il-post li wassal iċ-ċertezza tal-preżenza ta' Alla. Alla qiegħed f'nofsna, imma mhux aktar fil-ġebel, Alla f'nofsna fil-preżenza ħajja ta' Kristu li kontinwament jingħata għalina. Kemm sabiħa il-kelmiet tas-salmista. Dik li bijom meħud ukoll minn Eżekjeli huwa l-istedina ta' kif jiena u int għandi nidħol biex ngħix din il-ġimgħa qaddisa. Bedu minnkom il-ħtijiet tagħkom li waqajtu fihom u ġeddu qalbkom u ruħkom. Kif nista' nbiet mid-dnub? Kif nista' niġġedded? Kif nista' nagħti ħajja ġdida lil qalbi? Mhux bil-ħajja tiegħi, mhux bil-qawwa tiegħi, imma bil-qawwa tal-imħabba ta' Kristu. U bil-raġun San George Preka isejjaħ lis-salib bħala l-ikbar ktieb l-għalliem tal-ħajja tagħna. Jehud jeżjes. Fil-waqt li narfu l-fraġilità tagħna, narfu kemm kbira l-imħabba ta' Kristu lejna u nħalluh jiġbidna lejh. Meta nkun merfuħ il-fuq mill-art, jiena niġbed il-kulħadd lejja. Ġesu jiġbirna lejh mhux bil-poter, bil-qawwa, imma blotja tiegħu. Billi għalija u għalik ixerred demmu. Daqshekk jiena għażiż għal Alla. Il-Papa San Iljon il-Kbir iħobb għandu frażi qawwija naqrawha anke saħansitra fil-miliet u jgħid onisrani ara fil-kobor tiegħek. Int ġejt mifdi mixtri bl-imħabba u bid-dem ta' Kristu. Jew għalhekk waqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna narfuhom mhux biex insawtu lilna nfusna jew biex naqtaw qalbna, imma biex aktar nersqu lejn lajn tal-ħniena. Ħuti jeżies Kristu ġimoti għal-mewt biex jiġbor lilna l-koll fl-imkien. Jew nitolbuh u ngħidulu ismana mulej fġieħ il-mewt ta' ibnek. Ismana mulej fġieħ il-mewt ta' ibnek. Għal daw kollha li fil-lejl tal-għid sejrin jitwildu mill-ġdid mill-ilma u mill-Ispirtu Santu nitolbu. Ismana mulej fġieħ il-mewt ta' ibnek. Għal vittmi tal-mibeda u tal-gwerer u għal-refuġjati, l-eżiljati, biex isibu dejjem persuni li jilqowhom u juruhom l-imħabba nitolbu. Għalina il-koll biex aħna wkoll nitalmu nofru ħajjitna għas-salvazzjoni ta' ħotna permezz ta' sagrifiċċji żgħar li nagħmlu fil-ħajja tagħna ta' kuljum nitolbu.
tolbuk mulej biex b'interċessjoni ta' Ommna Marija aħna wkoll insiru nixbħuha, nkunu persuni lesti li noqogħdu ma' ġenb dak li huwa fil-bżonn li qed jitlob l-għajnuna tagħna, il-faraġġ tagħna, nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. Mulej Alla la titbieċ minna, imma fittexenna u salvana bil-qawwa tas-salib glorjuż ta' ibnek. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Hennalina mulej, hennalina, hennalina mulej, hennalina. Lek mulej nollu dan ismana, għalix fiki tamajna finniken. Hennalina mulej, hennalina. So benin midnu bitali morti, nitolbu trotti l-mafra għal-sara. Hennalina mulej, hennalina. Jitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Nofrulek mulej is-sagrifiċċju għat-tifħir tiegħek u għat-tpattija taħtijietna biex bl-interċessjoni tal-Verġni Marija kien tal-midinbin fil-ħnina tiegħek taħfrilna dnubietna u tmexxi l-qlubna li m'għandhomx mistrieħ bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna il fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew Alla ta' dejjem li tista' kollox li jinroddulek ħajr f'kollox u għal kollox u nxandru il-qawwa tiegħek. Int għal kobor bla qies ta' imħabtek ma titlaqx weħidhom lil dawk li tbedu minnek, imma b'kull mod treġġaħħom lura għal imħabtek. Għaliex int lill-Verġni Mqazza Marija li ma kienitx taf x'inhuwa dnub tajta qalb kollha ħnina għal midinbin. Huma u jintebħu bl-imħabba tagħha ta' Omma għalihom lejja jduru jitolbuha maħfra u huma u jikkontemplaw il-ġmiel tas-safa ta' ruħha iħabirku biex huma wkoll iżommu ruħhom il-bogħod minn kull tiġġis ta' dnub u waqt li jaħsbu fuq il-kliem u l-eżempji tagħha jiftakru li għandhom jaħarsu il-preċetti ta' ibnek il-għażiż. Bih il-qtajja kollha tal-anġli ferħana għal dejjem quddiemek iqimu il-kobor tiegħek flimkien ma' tagħhom nitolbuk ilqa' it-tifħir tagħna waqt li jintennulek għaddejs. Għaddejs ta' sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Għaddis għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Spiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedina Ġesu Kristu. Li meta kien sejnata biex mirrajħi bati ħal ħobs, radd il-ħajr, qasam, tar id-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jenata għalikom. Ekku koll wara li klaħal kalċi, reġarad dil-ħajr,
tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l dejjem. Id-dem li jixxirrit għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidej, salvana jent u salvatur tad-dinja, għax bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċa tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mitċokontanna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazza Alla Marija, mar-Raġel ġust Saħħa San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek għalla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Jew nitolbu flimkien it-talba tas-salvazzjoni tagħna u għalhekk ngħidu: missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritjent kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna palma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdaħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem midnub u imħarsa minn kun inkwiet aħna u nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija is-sliem u l-għaqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħinna. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħin jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf.
صليت كيلو الغفرة ذنوبي تهيئ جيسو تويب غافر وهي Nitolbu. Tqarbilna mulej bis-sagrament tar-rikonċiljazzjoni tagħna miegħek il-ġisem u id-dem ta' ibnek. Għamel li bl-interċessjoni tal-Verġni Mqazza Marija din tqarbina tiksbilna il-grazzja tal-ħnina tiegħek u l-premju tas-salvazzjoni ta' dejjem bi Kristus Jedna. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier l-Iben u l-Ispirtu Santu. Nixtieq infakkarkom li ċ-ċelebrazzjoni li fija jsejjer id-berik tal-palm għadha tkun fit-8:30 ta' filgħodu u tibda minn fuq it-suntier tas-santwarju fit-8:30. Imbagħad nhar it-tlieta sejrin nagħmlu ċelebrazzjoni penitenzjali li fija jkun hawn diversi saċerdoti għal qrar, u għalhekk inħeġġukom biex tiġu nhar it-tlieta u mhux tħallu l-qrar għal ftit minuti qabel iċ-ċelebrazzjonijiet tal-Ġimgħa Mqazza. Niftakru li s-saċerdot ma jistax jibqa' jqarar waqt iċ-ċelebrazzjonijiet imma jrid jieħu sehem f'dawn iċ-ċelebrazzjonijiet eżies. U għalhekk inħeġġiġkom minn issa tħallux il-qrar għall-aħħar minuta. Il-mulej ma'kom. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.